Illumma Steph jirringrazzja lil Maple Screen Hair Care Products Alternative Technologies Limited u Planning Authority. U aktar lejn lip biex nispiċċaw is-sena wkoll fil-fatt illum ta' qabel tal-aħħar. Aħna hawnhekk diversi mistiedna u suġġetti li anka jidħlu biex ngħidlek fl-atmosfera. Fil-fatt tal-darb'oħra magħna ħajkolna kantant aktar tard għaliex ħsibt li anka f'dal ġran qed ngawdu ftit il-professjonisti Maltin. Għandna magħna lil Ivan Grech bil-mużika tant sabiħa tiegħu. Għandna wkoll il-Ġew Mizzi li għal darb'oħra ħajkompli jispirana x'nistgħu nagħmlu dawk li forsi qegħdin jaħsbu. Kif nista' nkun ftit differenti anke għal din l-ewwel tas-sena ħanitkellmu dwar il-vitella aktar tard. Il-kap eżekuttiv tal San Vincenz de Paul qiegħda magħna ilha ħafna ma tkun magħna Dr. Josiane Kutajjar, proprja magħha ħanitkellmu dwar dak li qed jiġri anke fid-dar ta' dawn l-anzjani li tant inħobbu. Għandna magħna wkoll f'isem il-Fondazzjoni tal-Ħarsien Soċjali lil Debora Vassallo illi ħad titkellimna naqra dwar suġġett li naħseb ta' minn nagħmlu riżoluzzjoni dwaru. Meta aħna ntellgħu ċertu posts online speċjalment ta' tfal hija xi ħaġa tal-biża meta tismagħha titkellem nissuġġerixxi l-daw kollha li għandhom it-tfal jisimgħu proprju din l-intervista. Insomma, programm għal darb'oħra mimli, nawguraw li tibqgħu magħna tlaqna l-waqfa. Ibgħat SMS fuq 50615540 u tista' terbaħ kċina mingħand Kolombini Casa by Bonds valur ta' 3200 euro. Infrared Dray Heater mingħand Alternative Technologies Limited valur ta' 175 euro. Save valur ta' 120 euro mingħand Dem Company Limited. Vjaġġi għal Pozzallo mal Virtu Ferries valur ta' madwar 100 euro. Vouchers ta' 100 euro l-wieħed minn Transforma, The Cosmetic Clinic. 70 euro prodotti li jgħinu tonqos mill-piż ta' ditta Nupo. Hamper bi prodotti għas-sigurtà fid-dar tiegħek valur ta' 60 euro minn Global Safety Limited. Vouchers ta' 50 jew 30 euro minn The Resonant Membrane Waterproofing Center, JB Stores, Portuguese Laundry and Dry Clean, u Screen Hair Care Products. Rigali minant Allira. Irtok minant Makeup Factory u prodotti għal kura tal-wiċċ ta' ditta Urjaġ valur ta' madwar 30 euro. 20 euro voucher f'Party Items minant Maple u kodba minant il-publikaturi Merlin. Illa ma tkun magħna Dr. Josiane, kif inti? Kemm qed nieħu pjaċir illi ilek xhur, ha? Iva, iva, konna mħabtin ħafna. Xkur, sfidi kbar. Qegħdin fl-eqel tal-pandemija, kellna ħafna tibdil fl-operat li ridna naħdmu bih skont ir-regoli tas-saħħa, tal-awtorità tas-saħħa, konna daqsxejn impenjati mhux ħażin. Fimni naħseb fl-istorja ta' ħajtek żgur bħala CEO ħa tibqa' tiftakar dis-sena bħala waħda mill-ikbar sfidi. Ħafna, speċjalment sa minn qabel ma bdiet il-pandemija kulħadd kien jisu qed jiġbdilna l-attenzjoni li faċilitajiet bħal San Vincenz huma li żied friskju. Il-kohort it-tip ta' residenzi li jkollna ġo San Vincenz peress ikollhom dipendenza għolja u jkunu anzjani li l-età medja hija l fuq minn 85 sena konna ġiġa qed naraw filmati f'pajjiżi oħra li jisna x-xokk jgħajna ruħna. Però dawk sew ħafna għax sakemm waslet Malta l-pandemija f'Marzu u mbagħad speċjalment li l-ewwel dik li jdna l-ewwel mewġa ma kienx daqshekk se gravi u mbagħad anke wasalna biex tħallna għal wara s-sajf fejn in-numri bdew jiżdiedu, konna lħaqna preparajna ruħna sew. Konna lħaqna daħalna ħafna protokolli, stajna n-upgradjaw il-faċilità biex imbagħad fija stajna nikkuraw lill-pazjenti tal-COVID positive stess, allura konna preparati sew.
Naħseb waħda mill-ikbar weġa ta' għal palissa għal dawk in-nies li bħali għandhom il-xi ħadd mill-ġenituri tagħhom jew qraba illi proprju jinstabu ġo dar tal-anzjani u allura f'dawn il-festi għadda l-miliet wasal l-ewwel tas-sena normalment nassoċjawha f'ġabra. Nassoċjawha mal-ikla, mal-fatt li tqatta' ġurnata mal-maħbubin tiegħek fejn is-soltu forsi tkun ix-xogħol u ma tistax, isal ġurnata assoċjata mal-familja. Ġbir bla dubju ħafna minna hija weġa kbira. Filmat li battilni inti iferħuna ftit inħossu fil-fatt ħa narawhom illi rajtu kif għamiltu minn kollox biex intom lill-anzjani residenti qed ittuhom naqra spirtu xorta waħdu x'hekk. Fil-fatt is-soltu fi żmien il-miliet jiena meta mmur fuq xi programm nibda nħeġġeġ lill-familjari jiġu jżuru lill-anzjani u dik tkun il-main focus tagħna ngħidu l-familjari ejjew żuru l-anzjani. Sfortunatament dis-sena ma nistgħux. Anzi bil-kontra qed niġu hawnhekk biex aħna nserħu ras il-familjari li l-ispirtu tal-miliet xorta aħna ħsibna fih, xorta minna l-mezzi kollha biex ir-residenti tagħna ma jitilfux dak il-ferħ, it-tama, dawk iċ-ċelebrazzjonijiet li ġib miegħu iż-żmien tal-miliet. Ftit qabel bdejna qed li konna preparati, iva fejn jidħol kura u operat, konna preparati u lqajna l-isfidi tal-pandemija tajjeb ħafna. Però nista' nistqar ma konniex preparati għall-isfidi li ġab miegħu dan il-virus fejn tidħol emozzjonijiet u psikoloġikament. Niftakru li l-anzjani ta' Malta kollha issilhom kważi sena miċħudin mill-familjari tagħhom, min-neputijiet, mit-tfal tagħhom, miġburin ġo djarhom, b'mod speċjali l-anzjani fir-residenza limitati għaswali u għal-kmamar tagħhom. Kien sagrifiċċju kbir li jagħmlu dawn l-anzjani, sagrifiċċju li kien importanti kemm għalihom infushom imma anke għall-ħaddiema tagħna għaliex b'hekk aħna stajna iżjed nikkurawhom nidossibhom. Allura bl-ebda mod ma xtaqna li nkomplu nżidu l-weġa billi nċaħduhom mill-ispirtu tal-miliet, ma setax ikun. Fil-parametri li kellna ġifieri bil-protokolli u bil-regolamenti li kellna fejn tidħol saħħa u sigurtà assoċjata mal-COVID, rajna li xorta ppjanajna u organizzajna b'tali mod li ndaħlu il-miliet ġoswali tagħna. Dan ngħidu grazzi għall-infermiera u għall-carers għax minn flok li aħna stajna nibagħtu ħaddiem addizzjonali biex jagħmlu t-tiżjin dawn l-infermiera u l-carers u anke cleaners min jgħidhom mal-xogħol tagħhom ta' kuljum li jikkuraw l-anzjani anke fiċ-ċirkostanzi iżjed stretti li għandna bħalissa xorta bdew iżjed kmieni mis-soltu minn nofs Novembru u bdew jarmaw is-swali tagħhom. U b'hekk nista' ngħid li s-swali kollha ġo San Vincenz bħas-soltu għandna qisna din l-atmosfera ta' Christmas Village. Speċjalment tara bambini differenti, presepji differenti, joħorġu l-Christmas trees kollha waħda differenti mill-oħra, għax tinħoloq ukoll atmosfera ta' kompetizzjoni, tiskanta. Ew koli, għelwa din, ok. U fil-fatt nagħmluhom kompetizzjoni biex aħna dejjem inħeġġuhom iktar jinvestu ħin billi jtejbu l-kwalità tal-ħajja tal-anzjani tagħna. Nixtieq ngħid ukoll mhux tal-li biss iżejnu huma it-tim sasswali, imma ħafna drabu wkoll joħorġu dik xi kollazzjoni ta' flus bejniethom biex minn sena l sena iżidu fit-tiżjin. Nirringrazzjaw ukoll il-welfare, il-welfare committee li wkoll jagħti donazzjoni lil kull sala biex iżid fit-tiżjin. Għaliex it-tiżjin tal-miliet iġib ferħ miegħu. Awtomatikament ta' naqra minn dik il-monotonija wkoll. U tneħħi solitudni. Rajna ġifieri kif il-COVID ukoll ġab iżjed solitudni u aħna żgur ma rridna b'xi mod nikkumbattu din negattiviżmu li ġabet miegħu magħha l-pandemija. U rnexxinna ngħid. Nixtieq nħonqas punt milli għad inti, Dr. Josiana, għaliex inti semmejt l-infermiera, l-carers, il-cleaners u dal-aħħar
kelli intervista mal-kap tal-infermiera u dak il-ħin verament faħħarna l-infermiera u kif mort id-dar sibt message u xaħat kitib li għalli u l-carers u nishtiq niħodin l-opportunita biex najt grazzi kbira l-carers kolla l-dawk li bximot jow iħor għat jgħatu il-kontribut taħħom għax għandek il-carers, għandek il-cleaners, għandek il-security, għandek ħafna-ħafna nis, aħna jisna dejjem nsemmu l-frontliners li huma propju l-infermiera, pero daw in-nies mingħajrhom ir-rota ma ddurx, ġifri ħakkom grazzi kbira intom il-kol ukoll. Niftakar sew elf ruħ għandkom jaħdmu San Vincenz? Le, aħna bħalissa peress li dis-sena minkejja l-COVID il-proġett tal-estenzjoni xorta tlesta, allura daħħalna mal-500 resident ġrid issa tlajna għal 1400 resident. U biex jikkuraw il-dawn b'kollox għandna 2200 2200 persuna impjegata magħhom, kollha jagħtu s-servizzi lill-anzjani ħaqhom proċess u grazzi u vera li. Qasi residenza huwa villaġġ. Huwa villaġġ intom hija kemm hemm kobor. Minn 45 sala, kull sala għandha ċerta awtonomija, anke bekk stajna wkoll fil-bubbles tagħhom setgħu jagħmlu dat-tiżjin tal-miliet. Anka bħal attivitajiet, ġifieri aħna mhux ġos wali biss, rajna li l-Knisja tagħna xorta ġiet armata, organizzajna wkoll il-kalendarju tal-miliet bin-novena, biċ-ċelebrazzjonijiet u anka irnexxielna wkoll nieħdu residenti ġol-Knisja biex igawdu wkoll l-atmosfera tal-Knisja. Dejjem fil-parametri li huma permissibbli fil-bubbles tagħhom. Qed nitkellmu qisna kważi kważi qed anke bil-mort li qed nitkellmu qed nirrealizzaw li hekk Alla jrid dejjem nisperaw f'Alla wasalna lejn tmiema. U dan qed ngħidu hekk għaliex propju l-residenzi ta' San Giuseppe u nies tal-istess età jkunu minn tal-ewwel li jieħdu l-vaċċin u xejn. Eżatti. Il-fatt aħna ġiġa kellna it-taħdidiet mal-awtorità tas-saħħa, ġiġa għandna pjan ta' kif ħanibdew nagħtu l-vaċċin. San Vincenz sa jkun minn tal-ewwel f'Jannar, ġifieri kif titħol il-vaċċin minn day one sa nkunu qegħdin namministraw din il-vaċċin għaliex aħna għandna tista' tgħid l-iktar cohorts vulnerabbli. Fl-eqqel tal-pandemija xirdu ngħidu li bħalissa hija l-eqqel tal-pandemija wkoll in-numri huma kbar. Ħankun ukoll qegħdin we deliver kif ngħidu dan il-vaccin. Ġifieri ħanibdew is-sena biżi ħafna, però fl-istess ħin b'tama kbira b'kuraġġ kbir għaliex issa li nagħtu l-vaccin nibdew ukoll nistgħu inħarsu l-qudiem biex forsi fi żmien siġġimat minn ġimgħat anke nkunu nistgħu nirrilaxxaw xi ftit ukoll mill-limitations li għandna anke fejn jidħlu visitations u anke ħruġ u attivitajiet. Ilkoll kemm aħna anzjani biex nisimgħuhom dawk l-affarijiet. Jiġifieri iva aħna anke aħna qegħdin inħarsu l-qudiem biex kemm jista' jkun forsi fl-ewwel kwart tas-sena nkunu b'xi mod tajna t-tilqim il kulħadd. Kulħadd tipproteġut kemm il-ħaddiema kif ukoll l-anzjani. Għax anke l-ħaddiema hux hekk ħajna taw fl-ewwel xahar. Importanti ħafna, importanti daw l-anzjani kif għedna ilhom fis-swali u l-kmamar tagħhom tista' tgħid issa l-aħħar waħda minn Ottubru għax fis-sajf irnexxielna ftit ġimgħat. Però silhom minn Ottubru il-programm aħna San Vincenz renomatik ta' kemm nagħmlu attivitajiet, ta' kemm noħorġuhom it-teatru dejjem għaddejjin bl-entertainment, ħruġ barra San Vincenz, da kollu waqaf is-sena l-oħra. Jisna il-ħajja waqfet. Ġifieri kollha kemm aħna qegħdin inħarsu l-qudiem biex nerġgħu mmorru lura għal-annormali li konna tant nieħdu for granted. Dr. Josien, nawguralek ħafna affarijiet sbieħ għall-2021. Grazzi tas-servizz li inti u l-ħafna impjegati għaj minn meta semmi 2000 ruħ, iktar minn 2000 ruħ, tagħtu għas-servizz tal-anzjani tagħna, napprezza ħafna. Komplu, baqgħanna ftit, komplu, ħalli kalla jrid ingawduhom minn hawn ftit ieħor. Il-bambin irid iva. Grazzi mill-qalb, Dr. Josien. Ħadd pjaċir immens li wasalna fl-aħħar tas-sena u rnexxieli nerġa' niltaqa' ftit miegħek. Grazzi mill-qalb. Pjaċir ħafna nkun hawnhekk. Hija kemm hija jibsa vera l-fatt li l-anzjani qegħdin hemmhekk, però ma nistgħux għalissa ngawduhom għaliex. U nerġa' nitlob ħalli għamilt anke il-ġimgħa l-oħra biex jekk jista' jkun inżommu l-kawtela baqgħanna
ftit sakemm naslu lejn tmiem din il-ġlieda kalla jrid u jekk aħna nqazzuha issa għada kulħadd moħħu biex forsi joħroġ le ħudu paċenzja baqa' ftit żmien fejn jekk aħna ħanqazzuha forsi ma tbatix inti għax inti forsi għadek żagħżugħ u tħossok li inti invinċibbli, però l-anzjani ħajkompru jwatu. Ċi aħsbu naqraf dawn in-nies. Ir-ritratt tal-lum li aħna bħalli nagħmlu nsemmuh ta' kuljum ta' Sunday in Scotland huwa ritratt mibgħut mingħand Edi Calleja li jorina l-bambin li ilu jarma għal dawn il-wieħed u 50 sena. Kemm ilhom iż-żewweġ jgħidilna Edi, u allura dan ifakru wkoll f'dawn is-snin kollha ta' mħabba li kull sena ilhom għall-mara u fl-istess ħin jarma dan l-istess bambin. Awguri lilkom Edi u l-Sinjura tiegħek ovvjament awguri wkoll għas-sena l-ġdida u grazzi tal-ritratt li battilna ir-rigal tiegħek huwa tiegħek issa ovvjament irċivi l-email minn għandna dejjem grazzi għal Sunday in Scotland. Jekk forsi qed tintisimgħu x'inha aħsejjes fl-isfond għaliex għandna kumpanija mhux biss kumpanija sabiħa ta' Alison Bezzina, però kumpanija ta' erba' saqaj times two. U għanna l-imqarba, qed ngħid sew? L-imqarba, Suki u din il-kwieta Kerry. Ma dik il-brava u hello, Suki. Għaliex din il-brava u l-imqarba? Dik il-brava ġifieri dik ma tobdix għax ma trix, mhux għax ma tifhimx. Clever. Alright. Ma ara ntoġbot hawn biex qed tixxol. Sakemm ma ssirx imqarba mbagħad u vera. You can never tell meta ħaddur l-istorja ma' ħadi. Okej. Ġifieri noqogħdu berbajnejn ħa naraw x'ha tagħmlilna. Alison Bezzina, l-aħħar li ġejt hawnhekk inti kont fuq xi ħaġa kompletament differenti, issa huwa żmien li nawgurawlek ħafna bħala kummissarju għall-ħarsien tal-annimali. Ftit ġimgħat għadek friska? Iva, tliet ġimgħat. Tliet ġimgħat? Ġifieri għadek litteralment friska f'dan ir-rwol. Rwol tant mistħoq għax ilek ħafna inti titkellem fuq l-annimali, però middera kien naqasa sorpriża dan ir-rwol għalik u vera. Mhux ir-rwol, il-reaction tan-nies kienet ta' sorpriża, ġifieri qabel ma nqalat il-kontroversja taż-żuż u nqala x'inqala, ir-reazzjoni tan-nies li ħaduha daqshekk minn kull imkien minn kull aspett b'mod pożittiv kont qed nistenna ta' ġifieri li ħdu imma mhux daqshekk, ġifieri il-support kien ma stennejtux daqshekk, inkredibbli, vera vera support minn kull imkien. Kif bdiet oriġinarjament l-imħabba tiegħek lejn l-annimali? U mhux imħabba biss il-vuċi tiegħek għax inti ilek snin issemm il-vuċi tiegħek, ġifieri mhux għax issa l-kummissarju, ilek snin. Kif bdiet din l-imħabba daqshekk kbir? Li tħobb l-annimali naħseb jiena titwilet hekk, imbagħad jew tinserta familja fejn din il-ħaġa tiġi nurtured jew le insertajt familja li ġiet nurtured. Però at one point meta bdejt nikber ftit, bdejt ninduna illi dak li kont qed nagħmel ġifieri nitmaq ta' testa barra nsalva xi kelb li mmulaw eċetera eċetera, kienet qisu fighting fire with nothing. Ġifieri ma kontx qed innagħmel ħoss kbir biżejjed biex nagħmel differenza in the larger scheme of things. U bdejt ninduna li biex nagħmel differenza rridu nbidlu u ntejbu l-affarijiet minn fuq. U kont bdejt billi nikteb xi blog l-emmula għax jiena qabel fi żmien kont nikteb fuq kollox meta kont nikteb mal-gazzetti u kont niddedika xi blog l-emmula u xi artiklu l-emmula fuq l-annimali. U mbagħad bdejt ninduna li żjed affarijiet li żjed suġġett li interessani kienu l-annimali waqaft nikteb fuq everything else u bdejt nikteb fuq hekk biss u ftaħt il-blog tiegħi I will not go away. U mbagħad dik automatically ġa li tni għamil tliet snin ninvestika u nistudja stejjer li huma konċernati fuq l-annimali biss, ġifieri ma kontx nagħmel affarijiet oħra, tliet snin isni għamil tliet snin teżi fuq l-annimali biss biex tellajt ma nafx kemm l-istorja tellajt, ovvjament tista' timmaġina kif titħol in depth fuq is-sitwazzjoni, eċċetera. Ovvjament lan tiegħi ma kienx ġast li nikteb u li n-nies jaqraw li qed nikteb, allura konna noħodha one step further u ltqajt ma' kull min kellin niltaqa li kien f'awtorità li ħsibt li forsi jista' jagħmel xi differenza, smajt il-limitazzjonijiet tagħhom, smajt l-ilmenti tan-nies u I guess that's what led to this role issa. X'tispira illi tagħmel bħala kummissarju. Ovvjament huwa rwol importanti ħafna. Ir-rwol fejn issa forsi iktar minn qatt qabel
you will not go away fis-sens ta' issa tagħmel iktar ħoss biex ngħidlek. L-għan huwa l-istess, l-għan huwa li ntejbu s-sitwazzjoni sewwa. L-unika differenza li nara minn attivista għall-Kummissarju u li issa għandi iżjed aċċess għall-informazzjoni u kifet tajt inti nista' nkun qed ngħid eżatti. Għet ikollu xie għaj ta' marrejn dier, dak jek jaħiċa, la' ta' xie għasan urrulu fl-axħar imma ħana rawx jgħamil. Suk, stabit. Nistan kun qed ngħid eżatt l-istess ħaġa li kont qed ngħid l-ġimgħa ilu bħala attivista, imma x'issa bir-rwol ta' kummissarju jittieħed forsi daqsxejn iżjed bis-serjetà. U anke l-medja tieħdok daqsxejn iżjed tagħmel daqsxejn iżjed coverage sempliċiment għax għandek ir-rwol ta' kummissarju. Nixtieq niċċara però li r-rol tal-Kummissarju m'għandux setat eżekuttivi, ġifieri jiena m'għandix magic wand u nista' ngħid jiena rrid inbiddel hekk u jinbidel. Ir-rowl as such huwa konsultattiv mill-istudju mir-rapporti li nikteb nagħti l-pariri lill-awtoritajiet u lill-Ministru konċernat imma mbagħad staq għalihom li jpoġġu r-riżorsi biex jimplementaw dawn ir-rakkomandazzjonijiet. Ħaġa li tiddependi mill-offiċċju tiegħi biss u li nqajmu kuxjenza u li nżidu d-dialogu soċjali fuq dan is-suġġett u għalhekk dik hija xi ħaġa li peress li nistgħu nagħmluha minn jedna ħa nagħmluha to the full extent, ġifieri kemm dal-aħħar tliġimat naħseb tajna iżjed interviews. Diġa light controversy mhux ħażin. Eżatt, ġifieri dik se nibqgħu nagħmluha u biħsibna nibqgħu nagħmluha anke minħabba li huwa l-background tiegħi, ġifieri jiena fil-ħajja personali tiegħi l-background tiegħi huwa media u communications. So jekk ma nużax dik l-esperjenza għalhekk. U meta tgħid li nqajmu kuxjenza? Fejn tixtieq li tqajjem għall-kuxjenza fis-sens li naħseb li mħabba lejl annimali ġewwa pajjiżna qiegħda hemm u qiegħda tikber. Forsi rari nisimgħu b'xi storja tal-biżgħat u x-xena li nisimgħu fuq xi krudilta partikolari. Hemm iktar stejjer li forsi ma jkunux waslu sal-medja, waslu sal-aħbarijiet, jiġifieri għax intom tafuhom aktar dan ir-realtajiet. Definitely. Meta tkun taħdem bħala attivista jew volontira f'dan is-settur sa tismaħ ħafna iżjed b'każijiet minn dawk li jaslu sal-medja. U sfortunatament, Stef, il-maġġoranza ta' każijiet li jinvolvu negliġenza u abbuż ikunu ġejjin minn nies illi hand on heart ma jkunux jafu li qed jagħmlu ħażin, ikunu b'mentalità antika ta' kif għandu jitrabba kelb jew kif għandu jinżamm qattus u jkunu għadhom ma ġewx edukati, allura għalhekk importanti dan l-arfin li nżiduh. Per eżempju, saf biex intik eżempju ċar, saf ftit żmien ilu kienet għadha legali li żżomm kelb marbut minn għonqu għal omru. Falqa l-aqwa li għandu ċinga daqsxejn twila daqshekk. Di saret illegali sena l-oħra. Dawk li kienu jżommu l-klib tagħhom marbutin sena ilu għax kienet għadha legali, il-maġġoranza tagħhom kienu jaħsbu li jħobbuh il-kelb u jgħidu li kienħobbu mu dak dik mhux moħrija, ma jirrealizzawx li dik hija moħrija. Ġifieri sakemm saret illegali u meta saret illegali ovvjament tqajmet il-kuxjenza ta' għalfej saret illegali sinjal li għax hemm xi forma ta' moħrija. Kien hawn dal ħafna nies li jargumentawlek li l-he dik mhux moħrija u le billi kelb jorqod barra mhux moħrija, billi kelb iżommu fuq il-bejt jew f'bitħa dik mhux moħrija. U vera, ġifieri huma jkunu jħossu li vera jħobbu. Ma għax kibru f'dik il-kultura wkoll, da probabbilment missirithom u missirithom hekk kienu jagħmlu, allura għalihom mhumiex qed jonqsu. Eżatt. Hemmhekk li kbar xogħol li jrid isir. Ovvjament imbagħad għandek il-każijiet estremi fejn huwa abbuż ċar jew għal flus jew għal xi gwadan ieħor. Imma dawk huma inqas, il-maġġoranza huma fid-djar il-hidden neglect ngħidulu aħna, illi dak li jkun verament qed jaħseb illi qed iħobbu. U dak ikun sta għall-pubbliku biex jaġixxi, ġifieri pers jiena l-kelma nkun għaddejja minn dejjal anara kelb marbut u għandin ir-rapporta, hekk jaħdmu l-affarijiet jew proprju ikun hemm min-nies li qegħdin iduru u jinvestigaw.
Jekk l-uffiċjali tal-Welfare ikunu qed iduru jinsertaw annimal marbut u kelb marbut sa jagħmlu xi ħaġa, però ovvjament hemm ħafna iżjed minna minn nies pubbliċi fit-triq milli hemm inspectors tal-Animal Welfare. Ġifieri jekk anyone ikun għaddej jara kelb marbut permanentament b'ċinga, irid iċempel 1717 u jista' jirrapporta anke anonimament kemm jagħtihom il-location ta' fejn hija dan il-kelb. U anka abbużi oħra ġifieri, jekk inti qed tissuspetta li xi ħadd qed iżhom kelb ġoddar mhux b'mod adekwat. Għandek tirrapporta fuq 1717. Inti m'għandekx il-jett li tidħol f'dar privata, imma l-inspectors tal-animal welfare għandhom. Bħala naf li f'snin normali nagħmlu l-kampanja Don't Give a Pet for Christmas, dejjem ngħidu għadi ta' tix annimal domestiku għal miliet għax il-miliet jgħaddi, l-annimal minn daqshekk isir daqshekk. Din is-sena miegħek ma laħaqx tkellem dwar għalkemm aċċennajt għaliha. X'tax suġġerixxi l-min forsi għala pet fil-miliet biex anke issa ma narawx fi għannar frar li nibdew naraw l-strejz jew kelb qattus għax naf li tiġri ġifieri din. Well, I mean issa jekk ġrat u huwa unwanted pet jiena nispera li dak li jkun jagħti ċans adekwat illi forsi l-kelb jorqattus jaddatta jekk qed isbuha diffiċli għall-bidu jagħtu dak il-perjodu ta' adaptation dak kulħadd irid jaddatta għal xulxin anke l-bnedmin naħseb wara kelb jew qattus ħadtu f'ambjent ġdid. Ġifieri tagħtu dak xejn ċans biżejjed biex forsi jindraw. If the worst comes to the worst u dan huwa unwanted, l-aħħar ħaġa li għandkom tagħmlu u li titilqu fit-triq. Hemm is-santwarji, hemm l-animal welfare, hemm l-attivisti li jistgħu jgħinu, imma li titilquhom fit-triq huwa l-ikbar forma ta' krudeltà li tista' taħseb. Għax a certain death, so daw mhumiex imdorrijin fit-toroq jew daqqa ta' karozza jew imutu bil-ġuħ jew jattakkhom kelb ieħor. L-għar ħaġa li tista' ssir. Ġifieri jekk vera tiġu darkom mal-ħajt, please kellmu l-Animal Welfare again tistgħu ċemplu fuq 1717 jew kuntattjaw waħda minn daw is-santwarji bħal AAA, Island Sanctuary aw ħafna. U għalkemm huma mimlijin u vera diffiċli jdaħlu iżjed, mhux se ħallukom tħallu kelb fit-triq. Jiena ngħidlek grazzi, nistgħu nagħmlu esperiment naraw xi jagħmel. At your own risk. I'm going to go see. Qed jirrextalkom qed nini. Ara x'qed jagħmel. Ma fetwhomx, orrej, u hija ħaġa qed ingawdihom naqra jiena. Alison, grazzi. Thank you. Awguri kbar, bla dubju ta' xejn. Ħa tagħmel ħafna ġid. Thank you. Awguri għas-sena ġdida. Thank you. U aħna għandna waqfa qasira narakom u rafti tieħor. Għamel like fuq il-paġna tal-Facebook illum ma' Stef u titħol fiċ-ċans li terbaħ. Bib tal-azzar Maximum Security valur ta' 1900 euro minn Dem Company Limited. Vjaġġ għal Slovenja għal żewġ persuni minn Britannia Tours valur ta' 1000 euro. 12,000 BTU Higher Air Conditioner li inkludi l-installazzjon minn Cheed Air Conditioning valur ta' 600 euro. Fireplace minn Medistone valur ta' 880 euro. Vouchers minn Bata u minn Fenty valur ta' 50 euro. Illum il-ġurnata kważi minn tfal ta' età żgħira tarhom għaddejjin bil-mobile, bit-tablet u forsi ma naħsbux dwar il-perkussjonijiet li jista' jkollhom. Fil-fatt ma nanna lil Debora Vassallo li hija Safer Internet Administrator mal-Fondazzjoni tal-Ħarsien Soċjali li ħatkellimna dwar sajt partikolari li jiena ma tantx kont naf dwarha, ħadd pjaċir li llum ħanitkellmu propju iktar dwarha. Child Web Alert, childwebalert.gov.mt. Mela, x'inhija din il-hotline ħalli nkunu nafu aktar dwarha?
Eżatt, mela, il-Child Web Alert website hija mezz kif il-pubbliku jista' jirrapporta. Issa x'ha jirrapporta fuqha fuq il-Child Web Alert, aħna nitolbu lill-pubbliku li jirrapporta dak li aħna nsejħulu Child Sexual Abuse Material. Child Sexual Abuse Material huma ritratti jew videos ta' tfal li qed jiġu sexually abused. Ġifieri inti għandek il-sexual abuse ikun diġà ġara. Dan waqt li qed isir l-att sessuali ma' tfal jew jistgħu jkunu anke ritratti jinna fejn għandek pożi ta' tfal jew hemm focus fuq il-partijiet privati tagħhom. Dawn ir-ritratti jkunu waqt li qed isir dan l-att jittieħdu wkoll ritratti jew jittieħed video u mbagħad jitilgħulek online. Jeżistu dawn il-websites, ovvjament fejn jiġi dawn ir-ritratti jkunu qegħdin. Jista' jkun li wieħed ikun qed jara xi websites oħrajn anke ħafna drabi jkun qed jara pornografija tal-adulti eżempju u mbagħad wieħed mill-pop-ups jew wieħed mill-videos jitilgħu dawn ir-ritratti jew dawn il-videos. U għalhekk aħna nitolbu li jiġu rrapportati għaliex ovvjament wara kull video u wara kull ritratt għandek tifel vera li qed jiġi abused u li għandu bżonn jiġi rescued, jiġifieri. Naħseb f'pajjiżna għandna l-immaġinazzjoni jew l-perċezzjoni li ma jiġrux dan l-affarijiet qed ngħid. Edha żbaljata. Infatti wieħed mill-ikbar challenges li għandna aħna bħala hotline huwa dak li nfissru eżatti x'inhu x-xogħol tagħna u anke għaliex huwa importanti li wieħed jirrapportahom dan il-websites għaliex inti jista' jkun li f'dawn ir-ritratti mhux neċessarjament għandek tfal Maltin għalkemm ġieli ltqajna ma' kontenut fejn kien hemm ukoll tfal Maltin. Ġieli tiġri ġifieri ankollok. Iva, għax inti jista' jkun ukoll li kollok ritratti li tfal eżempju krea huma stess. Ejja ngħidu f'sitwazzjoni fejn eżempju għandek tfajla ta' 12-il sena u bagħtet ritratti tagħha arwina lil xi ħadd li jifdatu. Jekk dan ir-ritratt. Però dik sitwazzjoni differenti. Hija sitwazzjoni differenti, però xorta jiġi ritratt ta' natura indeċenti. U skont il-liġi tagħna Maltija, il-liġi tagħna titkellem fuq child indecent material. Allura ritratti ta' minorenni ta' tfajla taħt jew ġuvni taħt 18-il sena li għandek indeċenza fih jinna farwin jew hemm focus fuq il-partijiet privati tiegħu jew inkellet jagħmel l-att sesswali jew affarijiet oħra ta' natura sesswali u qed joħroġ hemm barra tiġi leaked jew inkella qiegħed fuq mobile ta' xi ħadd dawk huma kollha affarijiet li huma legali għall-liġi tagħna. Għar kemm huwa importanti għax din ta' min nitlu naqra fiha. Illum ikollok boyfriend, illum għand il-boyfriend tiegħek, tħobbu minn jaf, in love, għandek 12-il sena, 14-il sena, tibatlu ritratt, l-għada ġilett għal xi raġuni oħra, il-partner, jew viċeversa, ta' għaliex ma rridx nagħmilha bil-fors naħda, u dan jaqbad u jxerdu ma' sħabu, jew jorriħħa bi wieħed, jew jiġifieri dik mhux talli hu biss qed jikser liġi, talli inti jekk inti tarhom daw ir-ritratti u ma taġixxix fuqhom, jiġifieri jana ħanpoġġi lil innifsi biex infhemha ċara, jiena xi ħadd bat li ritratt ta' tifla ta' 14-il sena, tifla ta' nepotija li tiġi minn antizija, illi din qiegħda b'dan ara jiena talli qed naċċettah qed nikser il-liġi wkoll u xejn. Eżatt, u anke tfajla talli produċitu. Ġifieri inti għandek deal production, ġifieri jekk għandek xi ħadd li huwa criminally liable minn 14-il sena sa 16 diġà inti tista' tkun criminally liable. Jekk tfajla produċitu, ġifieri ħadittu lilha nnifisha, hi wkoll tkun qiegħda tikser il-liġi, ġifieri il-production, il-actual possession, kif qed tajt inti naf għandna ħafna bħalissa każijiet eżempju fejn ritratt jiċirkolawlek fuq WhatsApp groups jew fuq Messenger groups. Jekk jiena irċivejtu u ħallejtu hemmhekk qiegħed fid-downloads tiegħi, jiena I am in possession of illegal content. Ġifieri di tajjeb ukoll li ngħajmuha. U ovvjament imbagħad għandek dak li nsejħulu dissemination, is-sharing ta' dawn it-tip ta' ritratti li wkoll huwa reata li x'inti għandek ritratti ta' tfal ta' natura indeċenti. Xi ħaġa oħra li xtaqt għax meta tkellimt iktar kmini ħarġet ċar hija li għandna t-tendenza, speċjalment meta tfal ikunu għadhom żgħar,
imorru ħdej il-baħar, Halloween, Halloween, għedin nixxottawhom taf kif taħsilhom ikunu mneżżajn bla bikini jew mingħajr ħwejjeġ u tieħdilhom ritratt. Jew inkella addirittura ritratt ta' meta konna tfal illi kienu jieħdulna naħseb kulħadd għandu wieħed jew bil-patata barra jew qiegħed hekk, naħseb kulħadd għandu xi wieħed minn dawk tiegħi għadu black and white, jiġifieri għandi minnu. Dawk fi żmien konna ngħidu how cute xi ħlew. Illum m'għadhomx how cute xi ħlew, dawk qegħdin jintużaw għal affarijiet ħżiena u x'hekk. Eżatt, naħseb fi żmien ta' meta kellna l-albums kienu ovvjament jinżammu fl-album kien qed tarahom forsi l-familja u kien jibqa' hemmhekk ġol cardboard jew ġol vetrina whatever magħluq ma jistax jarah. Ovvjament meta qed nitkellmu fuq id-dinja tal-internet fuq il-World Wide Web dawn ir-ritratti jista' jarhom kulħadd. Issa inti għandek websites fejn għandek websites li jattiraw il-fantazija tal-pedophiles, jiġifieri ta' dawn in-nies li l-attrazzjoni tagħhom, l-attrazzjoni sessuali tagħhom tiġi mit-tfal biss. Jiġifieri jekk jispiċċawlek fuq dawn il-websites, inti tista' qasbis tkun aware, ja ngħidu jiena għadu kif kelli tifel, jew għadu kif kelli tifla, I'm happy, għamilt ritratti ta' tifel qed noħodlu l-ban, intih banju, jew qed inbiddillu, jew ritratti ta' tifel normali. Jeżistu dawn il-websites fejn għandek collectors ta' dawn ta' dan it-tip ta' kontenut u anke sempliċiment jiktbu kumment fuq it-tifel jew it-tifla tiegħek, jiġifieri jista' jkollok kummenti fuq tfal ta' natura sessuali, fuq fantażiji li dawn in-nies ikunu qed jaħsbu li ħajamlu ma' dan it-tifel jew tifla. Jiġifieri naħseb mhuwa ta' pjaċira l-ebda ġenitur. Diżgustanti proprja anke u tajdi. Diżgustanti ta' vera li inti ritratt ta' tifel jew tifla tiegħek jispiċċa fuq waħda minn dawn il-websites. Ma ninsewx li mbagħad għandek ritratti oħrajn li xi kultant iva aħna l-ġenituri stess fortunatament impoġġuhom hemm barra fejn kif qatt inti naf jew it-tifla qiegħda fejn il-baħar u ħadni la ritratt u lura diġà jindika li t-tifla darwina eżempju. Dawk ir-ritratti huma perikolużi ħafna għaliex meta aħna ntellawhom online m'għandniex iktar kontroll, ma nafux fejn ħajjispiċċaw. Reċentement ukoll xi ħaġa li tbeżżani ħafna, eżempju kien hawn din iċ-challenge ġa ddur bil-hashtag drop a photo of your child challenge. Dak iż-żmien tal-COVID għaddejna minn ħafna. Iva, kien hemm ħafna minnhom. Sfortunatament kien hemm ħafna sharing ta' ritratti, issa meta inti qed tagħmel hashtag qabel jew qed tuħsem f'dawn iċ-challenges, ir-ritratt ma jibqax għal friends tiegħek biss jekk tellajtu fuq Facebook eżempju, jiġi available għal kulħadd. Allura hemmhekk kull min ħa jiggooglja hashtag drop your children challenge whatever ħajkollu aċċess għal dawk it-tip ta' ritratti. Jiena sa ritratti ta' tfal bl-ultrasound, right, ġifieri ta' tfal jadhom fil-ġuf, eċċetra, ġifieri importanti li napprezza li kulħadd iħobb li jara li tfal tiegħu, iħobb jurihom li tfal tiegħu, eċċetra, però naħsbu ftit ukoll f'dawn ir-ritratti fejn jistgħu jispiċċaw. Konna qed nuru għal ftit il-website. Għaliex din għal minn qed isegwina u forsi jixtieq kemm iktar informazzjoni jew addirittura jixtieq li anke jirrapporta, din ma taħdimx permezz tal-linja tat-telefon, din taħdem website għaliex. Kollox online, l-ewwel net hija anonima. Ġifieri aħna m'għandna l-ebda interess li niġbru x'informazzjoni fuq il-persuna li tkun qiegħda tirrapporta. Il-persuna ħafna drabi ħadd irrapporta għandna materjali legali. U għalhekk hija website mhux telefon, għaliex dawn il-websites ħafna drabi li jiġu rapportati lilna ma jkunux plain sailing www.whatever.com, ikunu websites b'ħafna characters, b'ħafna symbols, ecc. Allura jekk wieħed ħajċempel u ħajgħidilna fuq għal-website, iċ-ċansis huma li aħna nitilfu il-vera website, jiġifieri li mbagħad immorru nanalizzawha u nispiċċaw ma nsibux il-kontenut. U anke ma nkunux irridu nesponu nies oħra għal dan it-tip ta' content. Allura l-website kull ma wieħed għandu jagħmel huwa li jidħol fiha childwebalert.gov.mt għandek ir-report abuse button, tidħol tafas fuq din il-buttuna, tikklikja fuq din il-buttuna u inti hemmhekk kull ma tagħmel a copy and a paste tal-URL tal-website address fejn iltqajt ma' dan il-kontenut. Aħna minn hemmhekk imbagħad ħana analizzawh, ħanaraw jekk hemm x'tfal fir-ritratti li batulna li x'ħafna drabi għandek kontenut li jkun riferut għal teens eżempju, però l-persuni jkunu adulti, allura aħna
Anka natajna training kif nistgħu narfu li dawn għadhom adolexxenti jew dawn huma tfal. Minn hemmhekk imbagħad ħajsir proċess twil ta' analiżi fejn aħna jekk hemm tfal qed jiġu abused. Infittxu anke l-hosting country fejn qed jiġi hosted dan it-tip ta' kontenut u ndaħlu din l-informazzjoni ġo database. Din id-database imbagħad għandhom aċċess għaliha l-Interpol li huma l-International Police. Qed nuru anke x-serjetà biex ngħidu hekk hemm hija serja l-biċċa tax-xogħol. Għal min qed isegwina biex nikkonkludu, jekk inti forsi qed tara xi ritratt li lilek joroqlok għajnejk taf kif idejqek jibda tgħid forsi dan smajt il-dik tat-television. Għandhom jaġixxu bl-istess mod għandhom jiġbdu l-attenzjoni tagħkom għaliha l-biċċa tax-xogħol. Anke jekk ikollhom suspett li l-persuna forsi hija l-fuq minn 15-il sena. Aħna xorta nanalizzawhom, jiġifieri mbagħad sta' lina li ngħidu le din hija adulta, ma jekk ikun hemm suspett jekk hux tifel jew tifla, tajjeb li jiġi rapportat. Ma ninsawx li wara kull video, wara kull ritratt għandek crime scene, jiġifieri importanti li t-tfal jiġu rescued. Proset, grazzi Debora, naħseb speċi wasanna lejt minn is-sena u naħseb għandna bżonn nkunu anka konxi anka fis-sena l-ġdida fis-sena tant era teknoloġika li għandna ċertu responsabilitajiet aħna l-adulti b'mod speċjali. Ġifieri nfakkarkom childwebalert.gov.mt hemmhekk issibu l-informazzjoni u ngħid grazzi kbira l-Fondazzjoni tal-Ħarsien Soċjali illi propju intom taqgħu taħt il-kappa tagħha biex twasslu dan is-servizz. Grazzi Debora. Is-sena t-tajba. Grazzi. Inħoss illi fis-sena ġieli nerġgħu niltaqgħu għax da suġġett jespandi ħafna ġieli nerġgħu niltaqgħu żgur. Awguri kbar, grazzi talli kont magħna. U insommu issa l-appuntament tagħna ta' nhar terba illi ħafna jkunu jistennew fejn noqgħod tajt nersa aktar viċin. U li ħana għata uħa, nfajt kom da l-axħar mija. Kif aħna surġaw mitzi? Nsabu tajbi. Naħseb il-liva ta' lejlet ifimni għada l-axħar ta' s-sena u lejlet l-axħar ta' s-sena. Għaddejna s-sena ma' kienix sabiħa missa nistaw nħarsu lejl ġdida. Ma' insomma, mill-ħazin id-nħuċ tajib kif najdu. Ekku. Nitalmu u nirdu nsibu silver lining. Eżatt. Inutli noqogħdu ngerkru jonka noqogħda jgħidu xi dwejja jew kellha x'kienet senek. Fuq kollox l-aħħar mill-aħħar u qabel irdu niklu. Iva. Għalhekk hija tawjin biex nispjega. Ekku, u naf li ħafna jkun qed jistennewk. Qatt min qatt irid jaħseb sajsajjar qatt min. Alla li għaddi l-miliet u tgħaddi l-ewwel tas-sena u jgħaddi lejt qiegħdu niklu xorta. Jgħaddi l-miliet u ngħidu soħan jgħidu brojk mhux se niklu iktar tgħaddi rbat jiem u nibdew naħsbu sajru għalla. Wara nkunu kienna tal-offsinar ngħidu l-aħwa l-waqas nieħu xejn lejla. Mbagħad jsir jibda jgħaddu xi tliet erba' sigħat jibda jsir jidlam. U s-salmiliet u s-salmiliet u s-salmiliet. Għal-as ma jkunx hekk. Għal-ħares. Illum għandek naqra dejjem sabiħ, pero l-lum bellezza aktar minn sodda. Nispjega daqsxej fija wak ħanuri xi ħaġa jkoll. Lewis vitella, biex nispjega l-vitella, lo ħaġa vitella hija xi ħaġa iktar ħafifa. Issa nkunu kif qed nkunu kienna daqsxej iktar ikel forsi mis-soltu. Stmata bħala l-ħama bjat il-vitella? Ifimni hemm. Ija mil-kfeddin, assista tajdi li jenna jidilla ta' nofs, mux pattiġiċ jo bħal fenek, pero mux pacċan gabbat, mux da' sekkan ka' toma taħja veri lajt. Fil-fat, kważi t-istajċi kultant kun bla toma t-tejn aftit. Il-vitella, meta nitkalmu fuq vitella, u għet jistjara kem jaċara, di għad differenti ta' xil-kolor taħħa, nispiega l-fejn u ġibta posta biex nuri u nati eżempju, din hija frizata u t-tawjata. Nsibu nixu anka friska bħala, dan huma friski. Dina meta kienet friska kienet kulur ta' dawn. Araw id-differenza mbagħad biex wieħed. Għax tiġi friżata? Għax friżajta mbagħad it-tuqgħod ma fiha xejn ħażin, imma l-kulur jinbidel ftit, jiġifieri minn hemm wieħed jista' forsi anke daqsxejn tip. Kif jinduna jekk forsi jkun hawn xi ħadd mhux tal-affarijiet jew jipprova jtihom prodott friżat bi frisk. Vitella iktar skura. Teżisti eżatt. Jew nisi kont ħanġib imma ma ħsejtx il-bżonn, kont ħanġib biċċa majja l-mqattar qiegħa tkoxxa. Ma tara fiex mill-vitella assolutament. Okej. Tveri, wieħed ovvjament jixtri minn fejn għandu fiduċja jixtri biex ikun ċert li jtuħ mhux qed ngħid li jiġri hekk, ma jista' jiġri dan apat tajjeb għal ħażin f'kollu. U vitella aw vitella normalment di l-proprja vitella mill-kfed vil ikollha inqas minn 8 xhur. U dina ikollha dieta tikel differenti. L-vitella mhix unborn kalf kif hawn min joqgħod jgħid li qabel ma jitwieled joqtlu l-baqra u jieħdu
loġol ta' ġofija, mux ekle. Fil-fatti kollin qasm ikolla mux iktar minn 8 xhur, jekk taqbeż il-8 xhur tiġi klassifikata mbagħad alternative le. Kollha minn 8 xhur sa 12-il xahar. Jekk taqbeż 12-il xahar tiġi young bull. Alright. Tista' tinqatelek minn is-sejż ballu mbagħad sa xi 36 xahar u mbagħad tiġi bull. U meta tgħid li milk fed? Ġifieri tkun. Id-dieta tip ta' għalf li tuwa ikun dieta apposta, ikolla l-ġwies, però ikolla ħafna. Mhux tuwa l-ħalib, ġifieri. Eħ tieħu ħafna ħalib. Tuwa mill-ħalib. Ħalib ovvjament hemm trab tal-ħalib ikun forma ta' ħalib bħalma aħna nixtru l-ħalib skemm tal-argument. Parti sostanzjali huwek tkun. Ikun miżjut mal-alf. Anke tip tal-ġwies eħlej. Tieħu hemm tixrob parti mid-dieta taħjek. U għalhekk hija tibqa' bajda, issa mbagħad l-alternativ file. Ikolla l-fuq minn 8 xhur. Tkun daqsxejn iktar skura, rożé. Il-kulur tagħha roża u fil-prezz tiswinqas. Tiswinqas. U kwalità mbagħad? Il-kwalità tajba, però mbagħad jiena ngħid biex nieħdu alternative feel nixtru l-young bull, ċanga normali u xekk. Għaliex tixbaħ hija between u tixbaħ anke t-toma. It-toma tagħha fi iktar toma, però bħala vitella, l-proprja vitella hija din. Niddubita attwalment kemm jekk ma jkunx xi ħadd rispettabbli ħajoqgħod jgħidlek dik għandha 9 xhur u mhux 8 xhur. Eh, però tinduna mill-kulur ta'. Tinduna. Il-kulur ma jkunx roża hekk, il-kulur tkun skur iktar ikun iktar fl-aħmar. Ġifieri għalhekk wieħed qed joqgħod daqsxejn attent u faċilment tinduna. Minn wara ninduna wkoll dan huwa żewġ prodotti friski. Jekk tinnota fil-plat, daw kienu pakjati. Kienu pakjati u ilhom ippakjati xi jumej. Qatt għadhem hawn. Dik fil-faddina x'kienet it-tojjata. Imsaħt u jekk tneħħiha wieħed jara d-dem. Dawn huma koll affarijiet li wieħed jitgħallem għalhekk jiena niġi għaw biex nagħlem. Huma punti fejn nibdew narfu. Ma jfissirx tkun ħażina, ta' ma jfissirx għax dinna tkun friżata t-toja tiegħi ħażina, ma li hu ħażinu jekk jiena qed inħallas ta' friska u tkun friżata. X'hekk inħallas ta' friżata. Jekk irid jekk nixi friska mbagħad nifriża li hija biċċa tiegħi tgħu minn nixtrija. Miegħx ma fiha xi ħażin. L-importanti li tkun it-toja d-darba. Friżajta mbagħad it-toja, tkun friska skużani, jekk it-tojjata ma sarx tifriża, jekk tkun friska ma tkunx it-tojjata tifriża. U l-kwalità ta' darba tkun fil-friża u t-tojja tagħmel differenza fit-toma jew le? Jien dejjem ngħid tiegħu tagħmel, il-laħam meta jkun frisk huwa differenti. Dawn ikunu pakkjati, dawk kienu pakkjati neħħejthom ovvjament minħabba r-riklam. Ikunu pakkjati u jkollhom data ta' xi 12-il ġurnata. L-oħem jibqa' frisk, perfett. Inti jekk tikun smaħ wara, ovvjament importanti tifriża qabel ma id-data ta' skadenza tagħlaq. Id-data tkun tapplika dejjem fil-kundizzjoni li tkunx tajt il-prodott kif dejjem qedna. Però huwa tagħmel differenza minn prodott frisk għal prodott friżat. Jiena ngħidlek li l-frisk huwa l-aħjaru dejjem hekk. Issa ovvjament ma jfissirx li jkun ħażin, però hemm ċertu prodotti aktar minn oħrajn illi iktar taffettwa t-toma meta jkun friżat u titlef mit-toma. Huwa ħasra li biċċa laħam bħal din nixtru għabiex nifriżata. Jekk irridu nagħmlu nixtru xi ħaġa differenti jew li tiswa. U naħseb bħalli attint il-vitella trittejn naqra fit-toma, ġifieri jekk ikun friżat iktar oktar. Dan oqara din hija biċċa sirloin, dan huwa sirloin tal-vitella hawnhekk ħa tara. Dika m'hemmx għalfejn, dika tista' kieku jiena daqsxejn żejt ta' żebbuta nidlika b'żar u mel tigrilja tħallija kemm rosa fin-nofs tarija ħafna tarija u mbagħad tasar naqalumi. Ma nixa fejn qodna nagħmlu sossi, sek tagħmel is-sossi xiddi, tixtri ġdik, ixtri xi ħaġa tiswa ħafna inqas. U bħaddim il-banda l-oħra hija biċċa mill-koxxa tal-vitella hija top site. Fil-koxxa għandek erba' qatat ma ninsawx għandna top site, għandna n-nakel, għandna silver site u għandna r-ramp. Dejja tkun l-ikbar dawra. Imnatfa ma tarmi xejn minna, bdejna tieħu ftit ħin, ngħidlek mhux iktar minn 3-4 minuti. U l-estem sajra, di għuf tifti iktar għaxħoxna. Dikin ħobna mella bil-perżu tul-ġobon jien. Għamenu bil-ġobon. Jisa kandek bħal tipo mux kordem blema bil-bess kem sajra. Għu għabna għalijiex, ġolfu. Eżatt, eżatt. Man ħob vera wahda mill-riċetti favoriti. Fil-fat ma tiċ ħafna ħin, jek mo speċjali ta' mela ċatta. Bżaru mel, ftit tom. Daqsek, l-esta. Daqsek, issa tistaħmela l-limone, ftit lumi, insomma, jena mux biex njata riċetti, biex nispega fuq l-ħam, pero. Huwa xi ħaġa versatili ħafna, l-vitella fimni, ma tiġi s-sejra ħafna, x'tibbis jekk is-sejra di. Hija dejf. U anke l-ammont ta' xi ħam fil-vitella huwa baxx. Mhux bħal ċanga, huwa ħafna iktar baxx. Tifhem ġifieri. Iktar ħelti u iktar xi ħaġa meta naħsbu fis-saħħa. Ma kienx daqshekk popolari fl-antik il-vitella, llum qed issir ħafna iktar nista' ngħid mod speċjali dat-tip ta' vitella huma slices hekk irqaq. Popolarissimo, tisiru popolari u n-nisa tifittxuhom aktar. Forsi dawn steak differenti, din għal-forn, din hija biċċa
minn biċċa ta' qoddim biċċa mill-ispalla jew għon, tkun tajba l-fon tarja ħafna sera bil-net. Dik mimlija b'xaħġa. Le, xi assolutament. Le, sera bil-net għandha ġa sowsmari tista' tiksija bil-bacon, però jekk tinnot għandha kissija żejra ta' xi ħamir qiegħa barra, allura ma tixxuttax. Tattija bil-fojl, tagħmilha sodda ta' ħaxix jew tiggosta u m'għandekx għalfej tikxifa xejja. Sekk hemm issir għax inkella tiddrajja tiġi drajja. Kifet ngħidu. Dik din hija waħda minn dawk il-ħallelin jiġifieri waħda li tibda minn hekk. Insomma, mbagħad tispiċċa daqshekk. Tiċkien il-vitella tiċkien bħal kull laħam jieħu. Għaliex jiċkien daqshekk normalment? Normal, il-laħam għandu perċentwal minnu huwa moist, huwa ilma, huwa likwidu, ċejjew huwa laħem il-masel huwa magħmul parti minnu huwa likwidu. Allora ovvjament dak evapora jispiċċa joħroġ. Għalhekk. Għalhekk inti ma tiġi ser ħafna qasim, ma tiġi overcooking, għax inkella overdan, jidrajja ħafna jiġi jiebes, kultant jgħidu lek in-nies imma ċanga ma doffi tiġi jiebsa jew ma nafx insajjara. Importanti tqogħdu attenti. Law nies iċ-ċanga, kif qed tilkom dina tliet minuti mhux iktar. Dikha forsi tiegħha suq mhux iktar ta' minn 10 minuti. 12 minuta, 6 minuti kunna ħa. U fil-forn kif tikkalkula għaliex dik hija naqbodġa. Dima l-boċċa jgħidu. Dina dejjem trid sija. Sija u kważ mhux kbira, mhux hekk u żomma mutija dejjem. Għaddina mhux ħaġa tal-fornu. Di tista' tagħmel għall-fornu ma nissuġġerix hu. Kif jgħidu peccato li tagħmel għall-forn hux biċċa steak bħal dak. Il-vitella hija lokali? Le, vitella lokali ma titrabbix. Le. Ħa nibdew minn hekk. Iċ-ċanga lokali pratikament kollha tkun vitella tkun żgħira. Però ma jkollix dieta biex il-ħam jiġi abjad jekk joġu li nqatel il-vitella normali lokali. Ċoje mux il-vitella, loġela lokali li mux fil-numru mux kbir, aħna Malta Dairy Farms għanna, ma nix fattening farms, però jkun għawa ġiela jkoll ċanga. Normalment jinqatlu 18 xar, 16 xar, ma domx jinqatlu qabel kien ikollhom 30 u fuq 30 xar, imma iż-żmien inbidel. Għaxan kat joħroġ tar iktar, però ma jkunx ċar daqshekk, għax dan kif qed għandhom dieta partikolari u da jitrabbow apposta biex ovvjament il-laħam joħroġ u jiġi u jkun dak li jkun. Però l-oġilla ta' Malta jkunu vitelli jkunu żgħar ikollhom 8 xhur, ikollhom 6 xhur u 5 xhur, jekk però ma jinqatlux dik l-età. Ma jinqatlux. Le, u jekk toqtolhom żgħar ta' 8 xhur ikunu ċari però mhux ċari hekk għax il-ġwies huwa differenti. U t-toma tkun tajba. Ma jkunux mil-kfed essa. Eżat, mumiex, le, ma jkunux. U t-toma tkun tajba, ħafna. ċanga ta' Malta tajba, jkoll, ovvjament, ta' minni li kienet ta' Malta, ta' mux ta' barra. Pero mux vitelli, vitelli Malta ma nispeċjalizzawx, ma n-niex industrija fej jirrabbu dat tip. U normalment, minn l-Europa? Eh, dawna normalment, l-wħed mill-ikbar produtturi tal-vitellu għal l-Olanda u Franza. L-Italja naħa ta' fuq, Spanja jkoll, pero l-ikbar huwa l-Olanda u Franza. U l-ikbar produtturi u fej għandhom slaughter houses huma l-Olandiżi. U xorta friska, ġiri xorta nirriferax. Dina, l-għu ħagġa. Mistaqsijiet li għax taffaxxinani. L-għu ħagġa il-laħam ikun vacuum pack. Mela normalment ikollu mhux inqas qed ngħidu fl-Ewropa mhux ta' South America. Ikollu mhux inqas minn 45 ġurnata shelf life. Minn meta nqatel, ċiljat, iddibonjawh u pakkjaw. Meta jasal hawn Malta jkun ilu maqtul 5 tiem. Mhux iktar, alla li xieq normalment mill-Olanda x-xogħol il-laħam jitab l-ħamis u jasal Malta tnejn. Ovvjament. Ma toqgħod taħseb id-dinja tant kbira. Kien forsi jumej qabel llum hawn kumdità. Mhux qed ngħid mill-Italja. Mill-Italja x-xogħol jinqatel fil-ħodu, ma speċjali. Għalija kollha, għalija kollha, flaxija jkun Malta. Sur Ġew Mizzi, hekk alla jrid niltaqgħu fis-sena ġdida fl-2021. Grazzi talli kont magħna dawn l-aħħar xhur u nurbir li sirt nafek u tant nogost li taqsam l-esperjenzi tagħna magħna. Tanti ħolina. Vera. Awguri kbar lilek u l-familja u l-kollegi kollha tiegħek. Grazzi mill-qalb. Ammorru għall-waqfa kif niġu lura jingħaqad magħna Ivan Grech. Jina qatt magħna persuna li nirrispetta ħafna, dejjem bit-bissima, dejjem b'inkoraġġament, dejjem jgħidlek shine on. Għax hu he shines. Is-sur Ivan Grech. Kif inti Ivan? Tajjeb ta', grazzi tal-istedina. Kemm qed noħob pjaċir li finalment wasalna biex noqgħod. Finalment da' żminijiet aħna għandna xi tnejn tliet li għamilna. Hi, għax jiena meta jasal da' żmien ngħid irid inqatta' ftit ħin ma' dawk li huma bravi, l-kantanti bravi li għandna f'Malta.
U li huma anke nies li napprezzaw nirrispetta biex ngħidlek. Ikolli dak ikkaptit iktar mis-soltu ħana jgħidlek. Efimni, għada lejlet l-ewwel tas-sena naf li għalik jibsa. Jiġri tgħaddi. Iva, jiena soltu lejlet l-ewwel tas-sena jkolli l-kunċert li nagħmlu kull sena, ġifieri jkolli l-parti tiegħi u hekk imma ovvjament. Bir-restrizzjonijiet mhux faċli għax in-numri tan-nies jagħmlu differenza fil-dan huwa xogħli jiena, ġifieri meta tiġi biex. Inti dan huwa il-main job tiegħek, din hija l-ħajja l-ikla ta' kuljum tiegħek. Dis-sena ovvjament jekk kien hemm swab negattiv kien tal-bank account tiegħi għax vera żgur. Meta swab jgħinilu, l-ewwel negattiv żgur, għażel ma fejn. Għażel ma fejn tagħmel għax waqaf. Għax waqaf kollox, kollox, kelli xi ħaġa żgħira fis-sajf. Ta' festivals Malta li bejn għanduru bil-double decker u dorna xi żewġ postijiet dak il-naqra meta kienu konna kutajna. Imma mbagħad żiro xejn kelli xi ħaġa ma tinixxa żgħira, imma mbagħad reġa' waqaf kollox, kelli pjanat il-konsert ta' ħalaxa tħassa. So u għax inti hemm Ivan Grek u mbagħad hemm l-winter mood. Il-winter mood, dis-sena kienu ħajamlu. Skużani għax diħed ta' toqgħod. Eħe, nixtieq nwaħħalilek bil-tape. Skużani, prova nixtieq kaftit. Hekk aħjar. Sissa eħe. Il-winter mood, dis-sena konna ħana ċelebraw 35 years fil-fatt. U kif eżatt ħriġna l-poster, u ħdimna fuq il-poster, skużani, ħdimna fuq il-poster u kollox. Bum, ħarġet din tal-COVID. U waqt li qed nitkellmu tiġà nippjanaw ma' min is-soltu jkun magħna bħala sponsors, organizers u affarijiet hekk, kienu tiġà qed jgħidu nisma'. Dis-sena jidher ngħid kemm ħadd tkun kbira. U kienet kbira għax kellna ħassru kollox u til-ħajja tinbidel. Eja żgur, għal kulħadd ta' kulħadd. Mhux feliċi, żmien tal-COVID għaddejn tajjeb ġifieri jiena u mara m'għandniex single group. Kont issajjar inkollu tella ritratti tal-ikel. Ħafna ħelu. U tgħidli tikolx ħafna ħelu inti. Imma mbagħad ħalli carrot cake u strawberry cake. U vanilla cake. U dak bdew jiġu wara mbagħad issajjar. Għax niftakar waqt il-COVID inkoqna jitla ritratt Ivan Grek iżid inkannoli. Jaħsbu fija u nirringrazzju minn hawnhekk. Jafu li nħobb il-ħelu u jibatu xi ħaġa ċempel qampina mhux biċċajt. Jess, le, mod najċej, ta' jen leba tu għomlok. U kannu li ta' milom inti. Allora kien xi ħaġa. Iżgur. Imma l-mara dejjem tmiss ħelu u tmiss lem u tmiss law. Għaw waħda tħalli li kollox fuq il-mejl. Ħallu jagħmlok hemm. Ivan, xorta ma qtajt qalbek u għadha kif rixt single vera. Le, miżewweġ għadni s'issa. Weja, tawadni xilom f'najt ħaġa. Għadni li ħriġt singles. Uwe, ħriġt kanzunetta. Le, dik ħriġt ta' ftit ta' xuriru, pero minħabba l-Covid u ta' kollu l-inqala ftit kelli ċans. Innaqsa ma' man-nies live. Għanaqsmu għallu. Għanaqsmu għallu. Video differenti. Video differenti. I'll never find someone.
kemm u sabiħ. Taraħ titbissem u taraħ tirrealizza kemm lajt bews. U dak iżmi ma konċett ta' prezza kemm ħadduma tarra taqla bews. Hija l-iktar ħaġa li nimmissja, Stefan, onestament, hija il-human contact. Jiena l-ħagża lija huma transfer of good energy. Speċjalment genuine hugs from and with genuine people. U meta hekk intu taraħ tajt jasri kemm konna. Ħaġġo kamra. Dik il-ħaġa titqot. X'rid tajt biha l-kanzunetta? Somebody like you. Dili, fil-fatt ikonna persuni fil-ħajja tagħna li l-effett li ħallu fuqna il-relation li għandna magħhom huwa diffiċli li jkun issibu f'ħadd ieħor. Ma jfissirx li ħadd ieħor huwa ħari u aħjar, imma r-relazzjoni il-parametri li għandna jiena u inti diffiċli biex insib l-istess humor, l-istess reaction, l-istess pariri, l-istess attitude, l-istess karattru, diffiċli biex issibu. Kull individu huwa importanti. Huwa importanti b'modi differenti u kollha importanti f'ħajjitna u dik is-song. Hija fuq hekk li xi ħadd li vera tapprezza dak kollu li jagħmel miegħek u li inti tagħmel miegħu jew magħha li jiġi lur għalejk anyway għax inti jien nemmen li nemmen ħafna li meta tagħti tirċievi lura. U s-song hija għalhekk hija light fil-fatt fej songs tas-soltu tiegħi. Iva ħafna. Illi rinnumata li jom, kod jgħu daċxek ta' dipu. Imma naħseb kien mod sabiħ, kif anka intemmu miak, kważi għantemmu l-program ta' din sena biex najt l-axar, kuq għaxħada l-axar, b'din it-tema ħelwa illi għanna napprezzaw l-kull wieħed u għahda madwarna. Ħafna. U jek xej, gawdejna l-livan grek mod differenti. Il-Covid, ġabinnis maċuċi. Ġifiri, il-distanza li kienet mitluba minna minn l-autoritajiet, ġabet ħafna nies iktar viċin. Jien mod tgħu li bdejt bih huwa minn kull min għandu graġġ fil-familja, jew għandek ġlieda ma' xi ħadd lilek ma tkellmu, jista' għad ċans li ċempel u tipprova li tħalli bad things behind you. Riżoluzzjoni għall-2001 dik minn għadu ma mhilix jagħmilha issa. Ekku. Awguris bih. Grazzi mill-qalb. Grazzi mill-qalb. U s-sena tajba. L-2021 nerġgħu narawk going strong bla dubju ta' xejn. Grazzi. Nara komada, programmi ħor għadanna ħafna mistidna speċjali għalikom kunu maħna. Għaddera tijaj nir-ingrazzja l-Morgan, għal-Hwejjeċ, Bata, għazraben, Screen, għal-Xari, Vaskas, għal-ġejjellerija, Transforma u Teoxan, għal-kura tal-ġilda tijaj, Kle Carbonaro bil-prodotti Pearl Nails, għad-Wifer, Asset, Kolombini Kaza, by Bonds, Medistone u JB Stores. Illum ma' Steph jirringrazzja lil Maypole Screen Hair Care Products Alternative Technologies Limited u Planning Authority.